Wara l-introduzzjoni ta' qatt ta' miżuri ekonomiċi u finanzjarji biex jiġi limitat it-tfixkil miġjub mill-COVID-19 f'Malta u Għawdex, il-Kunsill Malti għall-Arti ħadem f'kollaborazzjoni mill-qrib mal-artisti u l-kreattivi biex jiżgura li dawn ikollhom sehem ukoll fl-inizjattivi ta' appoġġ ipprovduti mill-Gvern. L-iskema ta' suppliment għall-Paga tal-Malta Enterprise tipprovdi lill-artisti u l-kreattivi b'appoġġ biex ikopru t-telf minħabba tħassir ta' xogħol u proġetti. L-applikanti iridu jidħlu fuq covid19.maltaenterprise.com u jażlu s-suppliment għall-paga relatat mal-COVID-19 fil-parti tal-inizjattivi u imla d-dettalji mitluba. Ninkoraġġixxu lill-applikanti biex jaqraw in-noti mogħtija mill-Malta Enterprise. Huwa importanti ħafna li kull applikant iniżżel numru tal-VAT validu li awtomatikament jiġġenera il-kodiċi NACE tiegħek u l-kategorija tas-suppliment għall-paga. Jekk din mhix l-attività tiegħek, għażel le u għati d-dettalji mitluba. Il-kwalità tal-informazzjoni provduta f'din il-formola se taffettwa żmien li fih Malta Enterprise se tipproċessa t-talba tiegħek. Għalhekk, int għandek tkun ċert li l-informazzjoni li tagħti tkun spjegata b'mod ċar u sostanzjali u li jingħata biżżejjed dettall qabel ma tiġi sottomessa din il-formola. Kun ċert li d-dettalji bankarji tiegħek huma disponibbli, inkluż in-numru tal-IBAN. Jekk tixtieq tapplika għall-iskema ta' suppliment għall-paga għall-impjegati tiegħek, imla d-dettalji mitluba u żid l-impjegati kif inhu meħtieġ. Kun ċert li tirrevedi d-dettalji kollha qabel ma tissottometti l-applikazzjoni. Il-Kunsill Malti għall-Arti huwa lest li jassisti lill-artisti u l-kreattivi li għandhom bżonn għajnuna biex jimlew din il-formola.